Pajjiżna ma jaċċettax li jsir ħruq ta' karkassi ta' annimali importati minn barra għaliex il-faċilitajiet ta' inċinerazzjoni f'Malta huma limitati. Imma informazzjoni żvelata mill-kelliem ewlieni laburista l-ambjent Leo Brincat turi kif il-Waste Serve kienet qiegħda taċċetta ħruq fl-inċineratur tal-Marsa ta' karkassi ta' annimali importati mill-Afrika ta' fuq. Leo Brincat qal li teżisti probabilità li dawn l-annimali jkunu infettati bil-Foot and Mouth Disease, marda li ftit ta' snin ilu ġabet diżastru kbir fit-tkabbir tal-annimali madwar id-dinja. Saħaq li għalkemm il-Partit Laburista ma jridx jallarma lill-pubbliku, xorta ħassu fid-dmir li jiżvela dan il-każ biex ma jiġrix bħal ħruq tal-kimika perikoluża Mercaptan fejn kollox baqa' jinħeba taħt it-tapit u spiċċa ħadd ma refa' responsabilità ta' emilu. Leo Brincat qal lill-MEPA li hija l-awtorità regolatorja f'dawn il-każijiet hija konxja ta' dan il-proċess u saħansitra teżisti korrispondenza ddokumentata dwar dan il-każ. Il-kelliem ewlieni Laburista ddikjara li hemm bżonn li ssir inkjesta indipendenti minn maġistrat u bis-semm tal-Pulizija sabiex ikun stabbilit kemm ilu għaddej dan il-każ.